Fiftit ta' xhur oħra se jintemmu proġetti ta' manutenzjoni f'sebaskejjel u ċentri edukattivi f'Malta u Għawdex. Dawn ix-xogħlijiet qed isiru mill-fondazzjoni għall-iskejjel tagħha u ammontaw għal iżjed minn 4 miljuni u 600,000 euro. Fost il-proġetti ewlenin hemm dik f'dik li kienet l-iskola sekondarja tas-Subien f'Haz-Zebbuġ li qed tkun rinnovata biex isservi bħala skola primarja ġdida. Fl-istess waqt qed isir ix-xogħol biex dik li kienet skola primarja tinbidel f'child care center. Dawn il-proġetti f'Haz-Zebbuġ ammontaw għal miljun euro u jinkludu klassijiet ġodda, kmamar speċjalizzati ġodda, klinika, sala ġdida, faċilitajiet sportivi u apparat ġdid tal-IT. Il-Ministru Evariz Bartolo qal li meta tliet snin ilu kien mar iżur l-iskola ma ridx jemmen li l-istudenti u l-għalliema kienu f'dawk il-kundizzjonijiet. Il-Ministru Bartolo tkellem fuq xogħlijiet ta' manutenzjoni li saru f'ċentri u skejjel oħra fosthom tal-Wardija. Komplejna xogħol kbir l-iskola tal-Wardija fejn hemmhekk għandna żgħażagħ diżabilità u issa se jkollhom faċilità fejn żgħażagħ żgur se jieħdu gost imorru u jiżviluppaw hemmhekk għandna żgħażagħ fl-età ta' bejn 16 u 21 u jiena nħeġġex lil dawk il-ġenituri li għandhom minn dawn iż-żgħażagħ biex jikkuntattjawna fl-età ta' bejn 16 u 21 għax għandna faċilitajiet żbieħ ġodda x'nofrulhom u għandna aktar spazju. Hemmhekk għandna spazju issa għal 40 ġuvni u tfajla oħra. Il-Ministru Bartolo qal li tul is-snin ma natax attenzjoni biżejjed liż-żgħażagħ b'diżabilità wara s-16-il sena u fiċ-ċentru fil-Wardija fejn sar investiment ta' 2 miljun euro dan in-nuqqas jista' jkun indirizzat aħjar. L-iskejjel u ċ-ċentri l-oħra fejn saru xogħlijiet fl-aħħar xhur huma ċ-ċentru għall-appoġġ fit-tagħlim f'Bormla, ċ-Child Care Center f'Birkirkara, l-Iskola Primarja tal-Gargur u l-Iskola Primarja tax-Xewkija Għawdex.